U Alla, bil-passjoni ta' Kristu jibnek u sidna, inti qritt il-mewt li writna minħabba l-ewwel dnub. Aħna l-koll li tnissilna minn Adam għatina li nsiru bħal Kristu biex kif ilbisna ġbija tal-bniedem tal-art li minnu tnissilna skont in-natura, hekk ukoll bil-qdusija tal-grazzja nilbsu ġbija tal-bniedem tas-sema. Bi Kristu Sidna. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Araw, il-qaddej tiegħi isib ir-ries, jintrefa', jola u jkun il-fuq minn kulħadd. Bħalma ħafna ndexu minnu għax wiċċu tħassar donnu ma kienx ta' bniedem u s-sura tiegħu ma konx tqisha ta' bniedem, hekk qatt jistaġbu ħafna ġnus minħabba fih. Qudiemu islaten jalqu ħalqhom għax qatt jaraw ġrajja li qatt ma semmiet u jifhmu dak li qatt ma semgħu bih. Min kien jemmen dak li smajna u f'min intwera drieħ il-mulej? Bħal xitla kiber qudiemna u bħal għerq minn art nixfa. Ebda sura ma kellu u ebda ġmiel biex inħarsu leh jew xi sura biex nitaxqu bih. Kien imżeblaħ u mwarrab mill-bnedmin, bniedem li bata u kien jaf x'inhu l-mard. Bħal wieħed li n-nies jaħbu wiċċhom minnu, bniedem imżeblaħ u aħna xejn ma qisnieh. Iżda hu rafa' fuqu l-mard tagħna, tabba bin-niket tagħna. Aħna ħsibnieh bħal wieħed ikkastigat, mitluq minn Alla u miġjub fix-xejn. Iżda hu kien miġruh minħabba fid-dnubietna, misħuq minħabba fi ħżunietna. Għas-saħħa tagħna waqa' l-kastig fuqu u bis-swat tiegħu sibna l-fejqan tagħna. Aħna l-kol bħal naċ mitlufa, kull wieħed minna qabad triq għal rasu. Bil-mulej xeħed fuqu il-ħażen tagħna l-kol. Ħaqruh u hu qata għalihom bla biss ma fetaħ fommu, bħal ħaruf meħud għall-qatla u bħal naġa imbikma fit min iġizza, ma fetaħx fommu. Bil-forza u l-ħaq neħħewh u min qatt jaħseb fuq xortih. Iva, għaxtuh mill-art tal-ħajjin, minħabba fid-dnub il-poplu tiegħi kien midrub u tawh qabbar mal-ħżiena u mal-onja difnuh għalkemm ma għamel ebda deni u minn fommu ma ħareġ ebda għerq. Iżda l-mulej oġbu jaqsu bil-mard talli joffri ruħu b'sagrifiċċju ta' riparazzjoni u qatt jara nisel u jtawwal jiemu u r-rieda tal-mulej isseħħ bih. Wara d-tbatija tiegħu qatt jara d-dawl jixba bit-tarif tiegħu. Il-ġust jiġġustifika lil qaddej tiegħu quddiem il-kotra u l-ħażen tagħhom jitabba biħu. Għalhekk nagħtih il-kotra b'semu u jkollu sehem fil-priża mal-qalbenin għaliex huwa offra ruħu għall-mewt u kien magħdud mal-mitinbin. Hu li neħħa l-ħtijiet tal-kotra u ndaħal għall-mitinbin. Il-kelma tal-mulej. Misir nerħi ruħi fidejk. Flimkien. Misir nerħi ruħi fidejk. Fik mulej nistken ma jkolli għatax nirex fil-ġustizja tiegħek salvani. Fidejk nerħi ruħi inteħlisni mulej Alla tas-sewwa. Misir nerħi ruħi fidejk.
minħabba l-edewa tiegħi kollha jien sirt ħaġa ta' min ikasbara. Jitwerru l-ġirien tiegħi u min jafni jibża minni. Dawk li jarawni barra jaħarbu minni. Insewni bħal wieħed mejjed, sirt bħal ġarra mkisra. Missir, nerħi ruħi fidejk. Imma jien fik nittama mulej, jiena ngħidlek Alla tiegħi int fidejki xortija. Eħlisni minit l-edewa, minit dawk li jeħduha kontrija. Missir, nerħi ruħi fidejk. Uri d-dawl ta' wiċċek li l-qaddej tijek, fit-tiba tijek eħlisni. Issaħħu qawwu qalbkom, intom il-koll li tittamaw fil-mulej. Missir, nerħi ruħi fidejk. Qari mill-ittra lill-Lut. Ħuti, meta aħna għandna Qassis il-kbir li hu tassew kbir, Qassis li daħal fis-smewiet, Ġesu, bin Alla, ħanżommu sħiħa l-fidi tagħna u nistqarruha. Għax aħna m'għandniex Qassis il-kbir li ma jistax dajr id-djufija tagħna, imma għandna wieħed li kien imġarrab bħalna f'kollox minn barra dnub. Ħanes u mela b'qalbna qawwija lejn it-tron tal-grazzja biex naqilgħu ħniena u nsibu f'waqt tal-grazzja li neħtieġu. Meta kien jgħix fuq din l-art, Kristu offra talb u suppliki bleħenoli bidmuh lil dak li seta' jsalvah mill-mewt. U kien mismuh minħabba fil-qima tiegħu lejn Alla. Għad li kien iben tallem minn dak li bata xi tfisser l-ubbidjenza u billi laħaq il-perfezzjoni sar awtur tas-salvazzjoni ta' dejjem għal kull min jisma' minnu. Il-kelma tal-mulej. Gloria uti fili le Christu. Gloria uti fili le Christu. Minħabba fina, Kristu wabda sal-mewt, anzi sal-mewt tas-salib. Għalhekk għallu għalih sa smewiet u żejnu bl-isem li hu fuq kull isem. Gloria uti fili le Christu. Gloria uti fili le Christu. Il-passjoni ta' Siedna Ġesu Kristu skont San Ġwan. F'dak iż-żmien, Ġesu ħareġ mad-dixxiepli tiegħu u qasam għan-naħa l-oħra tal-wied ta' Kedron. Hemmhekk kien hemm ġnien u daħal fih mad-dixxiepli tiegħu. Ġuda dak li jitradih kien jafu il-post għax Ġesu kien sikwit jinġabar hemm mad-dixxiepli tiegħu. Ġuda ħaġema soldati u xi għasis mingħand il-qassisin il-kbar u l-Fariżej u mar bihom hemmhekk bil-fanali, torċi u armi. Ġesu li kien jaf kull ma kien ġej fuqu mar fuqhom u qalilhom: Lil min qegħdin tfittxu? Huma weġbuh. Lil Ġesu ta' Nażaret. U hu qalilhom: Jiena hu. Ġuda dak li jitradih kien hemm magħhom huwa wkoll. Kif Ġesu qalilhom jiena wkoll huma resqu lura u waqgħu mal-art. Raġa staqsihom u huma qalulu: Lil Ġesu ta' Nażaret. Ġesu weġibhom: Qedtilkom li jiena hu. Jekk qegħdin tfittxu lili,
ħallu lil dawn imorru. Dan sar biex iseħħ dak li Ġesu kien qal: minn dawk li tajtni anqas wieħed biss ma tlift. Xmon Pietru kellu sejf, siltu u darab lil qaddej tal-qassis il-kbir u qatalu barra widintu l-leminija. Dan il-qaddej kien jismu Malku. Imma Ġesu qal lil Pietru: Erġa' daħħal is-sejf fl-ant tiegħu, forsi l-kalċi li tani missieri ma nixorbux. Imbagħad is-soldati u l-kaptan tagħhom flimkien mal-għases tal-lut qabdu lil Ġesu u rabtuh. L-ewwel ħaduh ħantanna billi dan kien missier il-mara ta' Kajfa, il-qassis il-kbir f'dik is-sena. Kajfa kien dak li ta' parir lil-lut ikun jaqbel li bniedem wieħed imut tal-poplu. Xmon Pietru u dixxieplu ieħor marru wara Ġesu. Dan id-dixxieplu kien mitħla tal-qassis il-kbir u għalhekk daħal fil-bitħa tal-qassis il-kbir flimkien ma' Ġesu. Imma Pietru baqa' barra ħdejn il-bieb. Imbagħad id-dixxieplu ieħor li kien mitla tal-qassis il-kbir ħareġ ikellem lill-purtinara u daħħal lil Pietru ġewwa. Il-qaddejja li kienet mal-bieb qalet lil Pietru: Int m'intix ukoll wieħed mid-dixxiepli ta' dan ir-raġel? U weġiba: Le, minix. Il-qaddejja u l-għases kienu kebsu n-nar mill-faħam għax kien il-bard u għadu hemm masħana. U Pietru wkoll qatt magħhom masħana. Il-qassis il-kbir staqsa lil Ġesu fuq id-dixxiepli u t-tagħlim tiegħu. Ġesu wieġbu: Jien tħaddid fil-bera quddiem kulħadd. Għallim dejjem fis-sinagoga u fit-tempju fejn jinġabru l-lut kollha u bil-moħbi ma qed xejn. Għalfejn qiegħed tistaqsi lili? Staqsi lil dawk li semgħuni x'qedtilhom. Huma jafu x'qed. Kif qalek wieħed mill-għases li kien ħdejh ta' daqqa ta' ħarta lil Ġesu u qallu: Hekk twieġbu lill-qassis il-kbir? Ġesu qallu: Jekk jien qed xi ħaġa mis-sewwa urini fejn, imma jekk qed tissewwa għaliex terfa' idek fuqi? Imbagħad Anna bagħat lil Ġesu marbut għand Kajfa, il-qassis il-kbir. Xmon Pietru mela kien qiegħed hemm asħana u qalulu: Int m'intix ukoll wieħed mid-dixxiepli tiegħu? Immu ċaħat u qal: Le, minix. Wieħed mill-qaddejja tal-qassis il-kbir li kien jiġi minn dak ir-raġel li Pietru kien qatalu widintu qal: Mela jiena ma rajtekx miegħu fil-ġnien. Pietru ċaħat għal darb'oħra u minnu fih idden is-serduk. Imbagħad ħadu lil Ġesu minn għand Kajfa għall pretorju. Kien kmieni filgħodu. Huma ma daħlux fil-pretorju għax ma ridux jitniġsu biex ikunu jistgħu jagħmlu l-ikla tal-għid. Pilatu ħareġ barra ħdejjhom u qalilhom: X'akkuża għandkom kontra dan ir-raġel? U huma weġbuh: Li kieku dan ma kienx raġel ħażin, aħna ma konniex nagħtuh f'idejk. Pilatu qalilhom: Ħuduh intom u ġġudikawh skont il-liġi tagħkom intom. Imma l-lut qalulu: Aħna ma għandna seta' noqtlu lil ħadd. Dan ġara biex iseħħ dak li Ġesu kien qal meta fisser kif kellu jmut. Pilatu reġa' daħal fil-pretorju, sejjaħ lil Ġesu u qallu: Ġesu wieġeb: Dan qiegħed tgħidu int minn moħħok? Jew kienu oħrajn li qalulek dan fuqi? Pilatu wieġeb: Mela jiena ludi. Kien il-poplu tiegħek u l-qassisin il-kbar li tawk f'idejja. X'għamilt? Ġesu wieġeb: Is-saltna tiegħi mhix ta' din id-dinja. Li kieku saltnati kienet ta' din id-dinja, l-għases tiegħi kienu jiġġieldu biex ma ningħatax f'idejn il-lut. Imma ta' bilħaq saltnati mhijiex ta' hawn. Pilatu qallu: Mela jint sultan. U Ġesu wieġeb: Int qiegħed tgħidu jien sultan. Jien għalhekk twelidt u għalhekk ġejt fid-dinja biex nixhed għall-verità. U kull min iħobb il-verità jisma' leħni. Pilatu qallu: U l-verità x'inhi?
Kif qal dan, raġa ħareġ quddiem il-lut u qalilhom: Jiena ma nsib ebda ħtija fih. Issa intom għandkom id-drawwa li neħilsilkom wieħed fil-għid. Tridu nix neħilsilkom lis-sultan tal-Lut. Hawn huma mill-ġdid bdew jgħidu u jgħidu: Mhux lil dan, imma lil Barabba. Dan Barabba kien brigant. Imbagħad Pilatu ordna li jieħdu lil Ġesu u jagħtuh is-swat. Is-soldati niżġu kuruna tax-xewk u qegħdu ilu fuq rasu u libsuh mantar aħmar skur u bdew ġejjin quddiemu u jgħidulu: Islim għalik, ja Sultan tal-Lut. u bdew jagħtuh bil-ħarta. Għal darb'oħra Pilatu ħareġ barra jgħidilhom: Araw, se nġibulkom qudiemkom hawn barra biex tkunu tafu li jiena ma nsib ebda ħtija fih. U Ġesu ħareġ hemm barra li jibes il-kuruna tax-xewk u l-mantar aħmar. U Pilatu qalilhom: Arawh, hawn hu l-bniedem. X'inraw il-qassisin il-kbar u l-għases bdew jgħidu u jgħidu: Salbu, salbu. Pilatu qalilhom: Ħuduh u salbuh intom. Jien ma nsib ebda ħtija fih. Il-lut weġbuh: Aħna għandna liġi u skont din il-liġi għandu jmut għax għamel lilu nnifsu bin Alla. Meta sama dan, Pilatu aktar baża. Raġa daħal fil-pretorju u qal lil Ġesu: Int, minejn int? Imma Ġesu ma wieġbu xejn. Għalhekk Pilatu qallu: Li ma tkellimx? Ma tafx li jien għandi s-seta neħilsek u għandi s-seta nsalbek? Ġesu wieġbu: Ma kien ikollok ebda seta fuqi, kieku ma ġietx mogħtija lilek minn fuq. Għalhekk minn talili fidejk għandu ħtija akbar. Minn dak il-ħin il-qudiem, Pilatu beda jfittex kif jeħilsu. Imma l-lut issuktaw jgħidu u jgħidu: Jekk teħles lil dan tiksira ma' Ċesari, għax kull min jagħmel lilu nnifsu sultan ikun qiegħed jeħodha kontra Ċesari. Meta semagħhom jgħidu dan, Pilatu ġieb lil Ġesu barra u qiegħdu fuq sedja għolja fil-post imsejjaħ li Tostrotos bil-ludi Gabbata. Kien jum it-tħejjija tal-għid għal ħabta tas-sitt sija. Pilatu qal lil-lut: Arawh is-sultan tagħkom. Dawk infexxew jgħidu: Għal-mewt, salbu. Pilatu qalilhom: Jien se nsallab lis-sultan tagħkom. Imma l-qassisin il-kbar weġbuh: Aħna m'għandniex sultan ħlief lil Ċesari. Fl-aħħar tawlhom fidejhom biex isalbuh u huma ħadu lil Ġesu. Ġesu rafa' s-salib u ħareġ lejn il-post imsejjaħ il-qorrija bil-ludi Golgota. Hemm huma salbuh ma' tnejn oħra, wieħed kull naħa u Ġesu fin-nofs. Pilatu għamel kidba u waħħala fuq is-salib. Fija kien hemm miktub: Ġesu ta' Nażaret, Sultan tal-Lut. Din il-kidba qrawha ħafna Lut għax il-post fejn salbu lil Ġesu kien qrib il-belt u l-kidba kienet bil-ludi, bil-Latin u bil-Grek. Għalhekk il-qassisin il-kbar tal-Lut marru jgħidu lil Pilatu: Ma kienx imissek tikteb is-sultan tal-Lut, imma dan qal jiena s-sultan tal-Lut. Pilatu wieġeb: Issa li ktibt. Wara li salbu lil Ġesu, is-soldati ħadu lil bies tiegħu u qasmuh f'erba', sem lil kull wieħed minnhom. U ħadu wkoll it-tunika. Din kienet libsa blaħjata minsuġa biċċa waħda minn fuq s'isfel. Ftehmu bejniethom u qalu: Ma nqattawix, iżda nitfgħu x-xorti għalija u lil min tmiss jeħodha. Dan ġara biex isseħħ l-iskrittura li tgħid: ħwejġi qasmu bejniethom u għalli l-bies tiegħi tefgħu x-xorti. U dan ta' bilħaq għamluh is-soldati. Kien hemm wieqfa ħdejn is-salib ta' Ġesu ommu, oħt ommu Marija ta' Kleofa u Marija ta' Magdala. Mela kif Ġesu lemaħ lill-ommu u lid-dixxieplu li kienu ħobb wieqaf ħdejja, qal lill-ommu: Mara, hawn hu ibnek.
Imbagħad qal lid-dixxieplu hawn hi ommok. u minn dak il-ħin id-dixxieplu ħada għandu. Wara dan, Ġesu billi issa kien jaf li kollox kien mitmum biex isseħħ l-Iskrittura qal Għandi l-aċċ. kien hemm bieqja mimlija bil-ħall, huma xarbu sponża bil-ħall, waħluha ma' qasba tal-issopu u resquwielu lejn ħalqu. Kif Ġesu ħal-ħall qal Kollox hu mitmum. imbagħad mejjer rasu u rat ruħu. Billi kien jum it-tħejjija tal-Għid, il-Lut ma ridux li f'jum is-Sibt l-itzma jibqgħu fuq is-salib, għax dak is-Sibt kien jum solenni għalihom. Talbu mela lil Pilatu biex jiksrulhom riġlejhom u jneħħu l-itzma. Għalhekk ġew is-soldati u kisru r-riġlejn tal-ewwel u tat-tieni wieħed li kienu msalbin miegħu. Iżda meta waslu għal Ġesu, billi raw li kien diġà mejjed, ma kisrulux riġlejh. Madankollu wieħed mis-soldati nifidlu ġenbu blanza u minnu fih ħareġ demm u ilma. Dan qed jiġdom ir-raba jnejh u x-xhieda tiegħu hija minna u jaf li qed jgħid il-verità biex intom ukoll temnu. Għax dan ġara biex isseħħ l-Iskrittura li tgħid ebda waħda minn għadmu ma jkissrulu. U hemm ukoll kitba oħra fl-Iskrittura li tgħid huma għad iħarsu lejn min nifdu. Wara dan, Ġużeppi minn Arimatija li kien dixxieplu ta' Ġesu bil-moħħbi għax kien jibża mill-Lut, maru talab lil Pilatu biex jieħu l-ġisem ta' Ġesu. Pilatu ħallih u ġie u ħall ġisem tiegħu. Ġie wkoll Nikodemu dak li qabel kien mar għand Ġesu bil-lejl. Ġeb miegħu taħlita ta' morr u sabbara, tiżen xi 100 lebra. Dawn it-tnejn ħadu l-ġisem ta' Ġesu u kebbewh bil-faxex tal-għażel bil-fwejjaħ kif soltu jagħmlu l-Lut qabel id-difna. Fejn kienu salbu lil Ġesu kien hemm ġnien, u f'dan il-ġnien kien hemm qabar ġdid li fih kienu għadhom ma difnu lil ħadd. Hemm qiegħdu lil Ġesu għax kien jum it-tħejjija għall-Lut u għax il-qabar kien fil-qrib. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Illum l-ħarsa tagħna tieqa f'ċassa fuq il-kurċifiss.
wieqaf waħdu. Jidher abbandonat minn kulħadd. Mhux biss mid-dixxiepli u n-nies li tant ħabb, imma saħansitra mill-missier. U li kien jaraf lil kulħadd u jsejjaħ bismu anke d-dud tal-art, u li għadda mit-toroq tal-Palestina jislef kelma ta' faraġ u tama u jtaffi it-tagħbija tal-oħrajn, illum ma jirrikonnoxxih ħadd. Ma kinux ftejt. Dawk li bħal Pietru fuq il-Kalvarju qalu lil dan ma nafuhx. Is-solitudni ta' Ġesu fuq is-salib tkessaħna. Id-daqqa tal-lanza, il-kuruna tax-xewk, it-tismejr bl-imsiemer f'idejh u riġlejh ikkawżawlu uġieħ qawwi. Imma dal-uġieħ ma kien xejn ħdejn il-weġġa profunda li huwa ġarrab x'ħin għamel sforz u pprova jerfa' il-kappell ta' għajnejh u intebaħ li kulħadd bewweġ. Waqt li fuq is-salib kien qiegħed iħoss il-kesħa tal-ara u d-demm fuq ġismu imtertaq, kieku xtaq iħoss is-sħana tal-imħabba ta' dawk li huwa tant ħabb. Imma b'eċċezzjoni għal Ummu Marija, Marija ta' Magdala, Marija ta' Kleofa u Ġwanni, il-kotra insietu. Xtaq kieku li ma jmutx waħdu, imma ma kienx hemm Sammaritan li ġab ruħu ta' proxmu ma' dak li waqa' f'idejn il-ħallilejn. Fuq il-Kalvarju tħassret għal kollox il-kelma proxmu. Forsi din id-deskrizzjoni ftit poetika imma reali tista' tnissel fina xi ftejt ħlewwa ta' qalb. Imma eżistijaj il-ġrajja tal-Kalvarju mhix ġrajja unika f'dan ir-rigward. Jekk narxu ftejt madwarna, insibu li hawn diversi kurċifissi li bħal Kristu huma abbandonati u fis-solitudni għaliex ħadd ma jagħti każhom. Sfortunatament, illum ukoll għandna imsalbejn weqfejn wieħedhom għax huma minsija, imwarba, saħansitra isimhom imħassar mill-lista tal-familjari, tal-ħbieb u anke tas-sistema tagħna. Jien niftakar fil-familji fejn hemm każi ta' għejja mentali, każi ta' drogati, esperjenzi ta' ħabs, prostituzzjoni u l-bqija. Niftakar fl-anzjani tagħna li tawna kollox. Xi ħud saħansitra qasmu ġiedhom f'ħajjithom. Illum jinsabu abbandonati anke minn uliedhom u n-nepotijiet tagħhom. Niftakar f'dawk il-murda li rari jkollhom żjara ta' konsolazzjoni. Għal dawn hawn hemm ħafna oħrajn. Hemm il-foqra, ir-refuġjati, vittmi ta' kull xorta ta' abbuż, dawk li ġew maqtula
soċjalment għaliex iddefamawhom u qatt ma ġew riabilitati. Fiċ-ċirkustanzi tal-epidemija niftakar f'dawk li huma rikoverati u minħabba l-kundizzjoni tagħhom sabu ruhom weħidhom neqsejn mhux biss mill-viċinanza ta' dawk li jħobbuhom imma wkoll mill-preżenza ta' min jista' iwasslilhom il-balzmu tas-sagramenti ta' qabel it-tluq. Smajna li barra ħafna bħal Kristu imsallab mietu weħidhom. Snin ilu matul ir-Randan kienu jagħtu bid-drab vjola il-kwadri u l-kurċifissi. Forsi wkoll biex il-kruwa tad-dbatija tal-imsallab ma tniggiex il-kuxjenza tagħna għax ħallejnieh waħdu fuq l-għoda tas-salib. Illum m'għadniex ngħattu lill-imsallab imma hawn min jixtieq jagħti lill-imsalbejn ta' żminijietna. Hekk pereżempju, meta wieħed jipprova jagħti il-pjagi tas-soċjetà. Jgħid li m'hawnx faqar, pereżempju, il-qagħd, l-inġustizzji, is-serq, iċ-ċaħda tad-drittijiet. Min jagħmel hekk ikun qiegħed jipprova iħassar il-kurċifissi minn narrattiva soċjali. Meta nagħmlu dan ikun ifisser li tlifna it-tifsira tal-kelma proxmu. Ftit ilu wieħed Taljan Luigi Gioia ħareġ ktieb bl-isem Il-mewt tal-proxmu. Dan jgħid li fis-seklu li għadda Nietzsche tkellem dwar il-mewt ta' Alla. U fil-fatt ma' żmien rajna li l-proċess ta' sekularizzazzjoni Alla tmewwet f'ħafna persuni u f'ħafna strutturi. Ħafna għażlu li jgħixu daqs li kieku Alla miet. Imma dal-awtur Gioia iżid jgħid li issa anke l-proxmu miet għal ħafna m'hemmx aktar proxmu fis-sens li ma nħossuniex responsabbli għall-oħrajn. Kulħadd kuntent merqtu u ftietu. Fil-kultura tal-lum qed nippreferu il-kult tal-jien. Kollox jieqaf fuq il-jien, jgħalef il-jien. L-importanti jew li nissodisfa l-bżonnijiet tiegħi u meta nagħti każ tal-proxmu nagħmel hekk biex impaxxej in-narċiżiżmu tiegħi. Sar diffiċli ħafna li bejnietna ikollna proġett komuni għax kulħadd joħlom u joħlom waħdu. U dan kemm fis-soċjetà u anke fil-Knisja. Fis-soċjetà likwida li ħloqna intilfu is-sens ta' komunità u ta' dak il-kapital soċjali li kien iserraħ lil ħafna. Minflok id-dialogu ħafna drabi illum nippreferu il-konfront minflok it-tisħib nażlu li nikkompetu ma' xulxejn u rridu ngħaddu lil xulxejn. Sirna nfittxu aktar
dak li jagħżilna minn xulxejn milli dak li naqblu fuqu. Huwa minnu li llum inħolqu qatt ta' servizzi soċjali, imma ħafna drabi dawn huma bla ruħ u ma jsaħħnux il-qalb. Anzi, il-fatt li hemm l-istat li b'xi mod jipprovdi din l-għajnuna din hija skuża tajba biex aħna nkomplu imbarru il-proxmu mill-qalb tagħna. Dan is-sens ta' individwaliżmu sar jeżistu wkoll bejn in-nazzjonijiet bell-istati. Għalkemm il-pajjiżi fl-Ewropa jużaw il-kelma komunità, ftit li xejn hemm spirtu ta' fraternità ġenwina bejniethom. Għadna wisq il-bogħod mis-sejħa li jagħmel ħassieb ludi Levinas biex nagħtu każ tal-wiċċ tal-persuna li hemm ma' ġenbi. Skont dan, il-bniedem jittwieled biss meta jsir proxmu għall-oħrajn. Il-bniedem jista' jgħid li huwa persuna sakemm hemm l-ieħor. Huwa meta niltaqa' mal-wiċċ ta' ħaddieħor li jiena nista' noħroġ mill-fostqa tal-egoiżmu tiegħi. Imma nistiednek terġa' titfa' ħarstek fuq il-kurċifiss. Għaliex taħt dan il-monument tas-solitudni, Ġesu huwa dak li iġejb ruħu ta' proxmu magħna li waqajna f'idejn il-ħallelin. Ġesu huwa dak li ma sab lil ħadd li jkun proxmu għalih, imma sar proxmu għalina. Fuq is-salib Ġesu iħares f'wiċċna. Is-salib għandu seħer tal-għaġib u għaddera glorjuża kif kien ħabbar Ġesu innifsu. Kien qal lil Nikodemu pereżempju kif Mosè jerfa' is-serb fid-deżert hekk jeħtieġ li jkun merfuħ bin il-bniedem biex kull min jemmen fih ikollu l-ħajja ta' dejjem. U darb'oħra li d-dixxipla qalilhom meta terfew lil bin il-bniedem imbagħad tarfu li jiena hu Alla. Jiena hu il-proxmu tagħkom. U meta xi Griegi xtaqu jarawh, Ġesu jibatilhom ritratt b'żewġ faċċati tiegħu innifsu. U jgħidilhom jekk il-ħabba tal-qamħ ma taqax fl-art u tmut, hi tibqa' weħidha. Imma jekk tmut tagħmel ħafna frott. Min iħobb lil ħajtu jitlifha. Min jobgħod lil ħajtu f'din id-dinja iħarisha għal ħajja ta' dejjem. Meta nintrefa mill-art jiena niġbed lil bnedmin kollha lejja. Huwa biss jekk il-qamħa taqa' fl-art u tmut li jimbattati il-ħajja lil ħafna qamħ magħquda flimkien fl-iżbula. Min iħobb lil ħajtu, jiġifieri minnu egoista, minnu mimlej bih innifsu, min ifittex biss l-interessi tiegħu, min jinsa lill-proxmu tiegħu. Jiġrilu bħal Narċisju fil-mitoloġija li tant kien mimli bih innifsu illi tilef ħajtu. Imma min iħobb tassew l-oħrajn jingħata biex l-oħrajn jgħixu u hekk jibqa' jgħix.
minnu egoist mhux biss jitlef ħajtu, imma kapaċi jtemm il-ħajja tal-proxmu tiegħu. Ġesu sab ruħu fuq is-salib għax kien misjuq mill-imħabba passjonali tiegħu lejna, partikolarment lejn dawk li qatt ma daqu il-benna tal-imħabba, lejn dawk li mhumiex maħbuba, li huma minsija, skartati, mirfusa. Is-salib huwa l-konferma li l-ikbar imħabba hija dik li wieħed jagħti ħajtu għal ħbieb. Ġesu imut biss meta kif tgħid il-qaddija talla Madre Margherita de Brincat, l-imħabba ma tkunx maħbuba. Meta aħna ma naċċettawx li hu proxmu ta' huwa jmut jekk ma nagħtuhx wiċċ. U jekk jidrilna li m'għandniex nilqew din l-imħabba jekk nagħtuh darna allura ibqa' ċert li mhux sejjer jaqla' jdeh minn fuq is-salib biex jagħtik daqqa ta' ħarta, imma imut għalik. Bil-mewt tiegħu fuq is-salib Ġesu issir solidali ma' kulħadd, partikolarment ma' dawk li huma fid-dbatija fiżika, morali, spiritwali. Ġesu juri simpatija kbira ma' dawk li huma bla Alla. Jekk għalina t-tbatija tpoġġina f'qagħda ta' weħidna għax nintesew mill-bnedmejn u mis-soċjetà, għal kurċifiss id-tbatija hija okkażjoni tal-laqgħa magħna. Forsi ħadd ma jagħti każ tad-tbatija, il-qtieħ il-qalb, il-biża', id-disprezz, il-martirju li tkun għaddej jew ikun qed jgħaddejk ħadd ieħor minnu. Imma llum ngħidlek il-kurċifiss ħsiebu fejk. Allura jekk illum qed tħoss il-kurċifiss jiġbdek lejh, tagħmilx reżistenza. Fiċ-ċirkustanzi ta' bħalissa faċli li jkun hawn min iħossu waħdu, mitluq u minsej. Bilwaqt li niftakru li Ġesu fuq is-salib għadda minn dawn il-mumenti tqal, imma flok ma ħalla din id-tbatija tagħlqu fih innifsu, bidilha bħala prezz biex ikun proxmu għalina, nagħmlu l-kuraġġ u nieħdu l-eżempju tiegħu u nippruvaw inkunu proxmu għal dawk ta' madwarna.
U Alla ta' dejjem li tista' kollox, int permezz ta' Ġesu Kristu rejt il-glorja tiegħek lil ġnus kollha. Ħares fina l-emil tal-ħniena tiegħek biex il-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha tibqa' sħiħa sal-aħħar fil-fidej u fl-istqarrija ta' jismek bi Kristu Sidna. Għal-Papa. Nitolbu wkoll għal-Papa biex il-mulej Alla tagħna li jażlu bħala jisqof iħarsu jżommu qawwi u sħiħa l-Knisja mqazza tiegħu ħalli jmexxi l-poplu qaddis ta' Alla. U Alla ta' dejjem li tista' kollox li l-ħaq tiegħek huwa s-sies tal-ħolqien kollu fil-ħniena tiegħek isma' t-talb tagħna ħares bit-tjieba lill-Papa Franġisku magħżul għalina u bis-seta tiegħek mexxi l-poplu Nisrani biex jitqawwa iktar fil-fidi tiegħu taħt dan il-qassejs il-kbir tagħna bi Kristu Sidna. Għal-fidili kollha ta' kull ordni. Nitolbu wkoll għall-isqof tagħna, għall-isqfijiet u l-presbiteri u d-djakni kollha, għall-ministri ta' kull ordni fil-Knisja u għall-poplu kollu tal-fidili. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, l-Ispirtu Qaddis tiegħek iqaddes u jmexxej il-ġisem kollu tal-Knisja, għati widin għat-talb li tagħna biex il-fidili tiegħek ta' kull ordni u grad bil-grazzja tiegħek jaqdu fedeltà sħiħa bi Kristu Sidna. Għal-katekumeni. Nitolbu wkoll għal-katekumeni tagħna biex il-mulej Alla jħenna lihom u jiftilhom qalbhom, jagħtihom il-maħfra ta' dnubithom bil-magħmudija u jagħmilhom membri ta' Sidna Ġesu Kristu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, inti dejjem tkabbar il-Knisja tiegħek boli ġodda, qawwi l-fidej u l-fema tal-katekumeni, għatihom tweli ġdejt mill-magħmudija u l-qaħħhom fost l-uliet adottivi tiegħek bi Kristu Sidna. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, inti tiġma' flimkien lill-uliedek imxerda biex iżommhom maquda bejniethom. Fil-ħniena tiegħek ħares lejn il-merħla ta' ibnek, għaqqad fil-fidi waħda u sħiħa lil dawk li huma konsagrati b'magħmudija waħda u orbothom flimkien bir-rabta tal-imħabba bi Kristu Sidna. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, inti tajt il-wediet tiegħek lill-Abraham u l-nislu, il-qabit tjieba t-talb tal-Knisja tiegħek biex il-poplu li ksibt għalejk fl-ewwel patt jistħoqlu jasal għall-milja tal-fidwa bi Kristu Sidna. Għal dawk li ma jemnux fi Kristu.
Nitolbu l-koll għal dawk li ma jemnux fi Kristu biex l-Ispiritu Santu jagħtihom id-dawl u huma wkoll iseħħilhom jidħlu fit-triq tas-salvazzjoni. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, nitolbuk għal dawk li ma jemnux fi Kristu, imma jgħixu ħajja sinċiera quddiemek, għamil li huma jarfu l-verità tiegħek u li aħna nħobbu dejjem iżjed lil xulxejn u nfittxu li nifhmu sewwa il-misteru ta' ħajtek ħalli nkunu xhieda aktar perfetti ta' mħabbtek bi Kristu Sidna. Għaqt il-bnedmin kollha biex dejjem jixtiequk u jfittxuk sa ma jsibuk u jistrieħu fejk. Għamil l-koll kemm huma minkejja tfixkejl u n-nuqqasijiet ta' kull xorta jifhmu s-sinjali tal-ħniena tiegħek u x-xhieda tal-emejjel tajba ta' min jemmen fejk biex iġarbu l-ferħ li jistqarruk bħala Alla wieħed missier tagħna l-koll bi Kristu Sidna. Għal-mexxejja tal-pajjiż. Nitolbu wkoll għal dawk li jmexxu l-pajjiżna biex il-mulej Alla tagħna jmexxi l-fehma u l-qalb tagħhom skont ir-rieda tiegħu għal paċi u l-ħelsien tas-sew ta' kulħadd. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, fidejk jinsabu l-qlub tal-bnedmin u l-jeddijiet tal-popli, ħares bit-tjieba tiegħek lejn dawk li għandhom is-seta jiggvernawna, lejn il-President tagħna George, il-Prim Ministru Robert, u bil-grazzja tiegħek għamel li l-popli kollha fid-dinja ikollhom risq tajjeb, paċi sħiħa u libertà reliġjuża bi Kristu Sidna. Għal daw kollha li qegħdin ibatu f'dan iż-żmien ta' pandemija. Nitolbu l-koll għal kull min qed ibati b'konsegwenza tal-pandemija li laqtitna f'dan iż-żmien biex il-mulej Alla tagħna jagħti s-saħħa lil morda, il-qawwa lil dawk li jieħdu ħsiebhom, il-faraġ lil familji mnikta u s-salvazzjoni ta' dejjem lil dawk li mietu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, għajnuna waħdanija għad-djufijiet tal-bnedmin, bil-grazzja tiegħek ħares bi ħniena lejn il-qagħda imnikta li juliedek kollha qed isofru minħabba din il-pandemija. Taffi l-uġieħ lill-morda, għati l-qawwa lil dawk li jieħdu ħsiebhom, ilqa' fis-sliem tiegħek lil dawk li mietu, u kemm idum dan iż-żmien ta' għawġ għatina nitolbuk li jkun jistħoqilna li kulħadd tisib il-faraġġ fil-ħniena tiegħek bi Kristu Sidna. Għall-imġarbin. Nitolbu ħuti jeżis lil Alla l-missier li jista' kollox biex isaffi d-dinja minn kull tagħlim qarrieq. Ibiet il-mart, jeqret il-ġuħ, jiftaħ il-ħabsijiet, iħoll l-irbit tal-jasar. Jagħti vjaġġ tajjeb lil min isifer, irreġġa' lura lil min hu imbiet minn daru. Lil morda jroddilhom saħħithom u jagħti s-salvazzjoni lil moribondi.
U Alla ta' dejjem li tista' kollox, faraġ tal-imniktejn, qawwa tal-imħabtejn, ħajasal għandek it-talb ta' kull min isejjaħlek fit-tiġrejb, u għamel li l-bnedmin kollha jifirħu li fil-ħtiġijiet tagħhom qatt ma tonqoshom il-ħniena tiegħek bi Kristu Sidna. Araw l-għoda tas-salib li fuq ġim sallab is-Salvatur tad-dinja. Araw l-għoda tas-salib li fuq ġim sallab is-Salvatur tad-dinja. Araw l-għoda tas-salib li fuq ġim sallab is-Salvatur tad-dinja.
in super mucrone diro lance ut nos lavaret crimine mana vitum
Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikkun li tritent fis-sema u fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru li minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrejb, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħarix lejn dnubietna, imma ħares lejn il-fidej tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li inti trid fija. Inti tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Dan l-ħaruf Talla, dan li neħi d-nubiet tad-dinja, ħenjin dawk mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Gesù tiei, rasek l'aziza, minnik islek, b'dak ix-xewk, kienu ħafna nubi tiegħi, Ġesu twajjeb aħferuha. F'dawn il-momenti nistedinkom sabiex minn ġewwa djarkom spiritwalment fix-xewqa tagħmlu din it-tqarbina li hija l-aqwa mod biex nissieħbu mal-passjoni tal-Mulej Ġesu li qegħdin niċċelebraw. Ġesu jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Inħobbok fuq kollox birrid nitqarben minħabba li bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija taħt tixbija tal-ħobs għall-inqas ejja fija bix-xewqa. Bħalina qatt nitbiet minnek, irrid inħobbok. Amen.
Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, inti bdejtna bil-mewt qaddisa ta' ibnek u bil-qawmin tiegħu għall-ħajja. Ibqa' ħares fina dan il-emil tiegħek taħnina biex bis-saħħa ta' dan il-misteru li fih ħadna sehem ngħixu dejjem marbuta miegħek bi Kristu Sidna. Dal-poplu tiegħek mulej miġbur fid-dar tiegħu fakkar bil-ġieħ kollu il-mewt ta' ibnek b'tama sħiħa fil-qawmin tiegħu għall-ħajja. Ixħed fuqu qottra ta' barka. Għatih il-maħfra u l-faraġġ. Qawwih fil-fidej imqazza u wettqu fil-fidwa ta' dejjem bi Kristu Sidna. Leħen il-Katedral ġewwa darek. Dan huwa Radju Katedral.